Insellmilkom eżis people daw kollha numerużi l-folla kbira li niżlet hawnhekk ġewwa Witiline sabiex jassistu għal attività oħra bħala parti mill-kampanja elettorali tal-Partit Laburista li ħatara l-qofol tagħha fit-8 ta' Ġunju għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew kif ukoll tal-Kunsilli Lokali bit-tema is-saħħa lil Maltin. Illum qegħdin hawnhekk Witiline, wieħed mill-iktar villaġġi pittoreski li hawn f'pajjiżna, ovvjament villaġġ li qiegħed ukoll f'qalb il-Prim Ministru jagħmel snin twal jgħix hawnhekk fostna l-Iskaliżi. U bi kburija kbira il-Prim Ministru jitkellem fuq dan il-post bħalli kieku huwa il-post li ġej minnu. Taħal qormi mhux se jieħdu għalihom, ma għext ħafna hawnhekk Prim Ministru. Ovvjament, illum ma nistax nibda din l-attività mingħajr ma nsellem lil dawk li poġġew isimhom fuq il-polza tal-vot tal-Partit Laburista għal dan il-lokal, għal Marsa Scala. U nibda mis-sindku preżenti Kalleja Mario. Camilleri Patrick. Falzon Janice. Guilford Francis. Mifsud Charlo. Mifsud Mary Rose. Saliba Beverly. Xkembri John u Xkembri Warren. Issa wara li sellimna lill-persuni kollha li jkunu fuq il-polza tal-vot fuq Witiline, fuq Marsa Scala, ħandur fuq il-panel tiegħi. Panel li meta tħarsu lehom mill-ewwel f'moħħok x'ħajjiġi il-kelma kunsilli lokali. U x'suġġett isbaħ nistgħu nitkellmu hawnhekk ġewwa Witiline jekk mhuwiex is-suġġett tal-kunsilli lokali. Is-suġġett li għalih kull persuna f'Malta sejra tivvota fit-8 ta' Ġunju għal kunsill lokali jekk huwiex fin-Nord, fis-South, Għawdex, kull imkien. Jiġifieri ara kemm importanti li nitkellmu dwar il-kunsilli lokali u l-ewwel ħanintroduċikom, mhux għax għandi bżonn ħafna introduzzjonijiet, imma tajjeb li kulħadd ikun jaf minn intom. Ovvjament se nibda mill-pern tal-kunsilli lokali f'pajjiżna, segretarju parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Zerafa-Civelli. Grazzi segretarju parlamentari tal-li qiegħda magħna. Uħdeja bniedem li mhux ħanejdilkom fl-aħħar snin, minn dejjem naħseb minn kemm ili nafu Mario, wiċċu huwa sinonimu mal-kunsilli lokali. Meta ġejt biex nippreżentaħdhom 3/4 nikteb x'jagħmel Mario, imma ħanejd żewġ affarijiet żgħar. President tas-sezzjoni kunsillira tal-Partit Laburista u President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali, Sinjuri Mario Fava. Dalli ġej issa jikkunsidraħ champion, u ma t-teħxtu għartu, għax daw, ħadu l-lig dis-sena, is-sindku tal-Ħamrun, Christian Sammut. Kontent ħafna biha rajtu, għara wiċċu kemmu kontent biha. Uħdeħ, zazuħ, kollega, kważi kollega fil-liġi, għax dal-waqt isirinna avukat, għand il-viċi sindku ta' San Pawl il-Bahar, Carlos Zarb. Kif inti, Carlos? Grazzi l-kol kemm intom tal-li inaqattu magħna illum segretarju parlamentari. Ħanibda bik. Mela inti għamilt il-passi kollha f'kunsill lokali kont sindku u issa wkoll qiegħda tmexxi l-branka tal-gvern li tuħsib il-kunsill lokali u l-gvern lokali. Illum fl-2024 il-kunsilli lokali għad għandhom valur fis-soċjetà Maltija. Qabel xejn Luk nixtieq ninaqat miegħek billi nirringrazzja din il-folla sabiħa li llum ġew jingħaqdu magħna f'Marsa Scala. Marsa Scala fejn jien ukoll qattajt 9 snin minn ħajti għaliex kont għalliema hawnhekk f'din l-iskola, imma nirringrazzja lil dawk kollha li qegħdin jiġu jingħaqdu magħna ta' kuljum fil-lokalitajiet diversi biex jisimgħu il-messaġġ tal-Partit Laburista, imma fuq kollox biex jisimgħu il-messaġġ tal-Prim Ministru tagħna Robert Abela. U biex niġi minnu fih għat-tweġiba tad-domanda tiegħek, da żgur li l-kunsilli lokali għadhom relevanti, anzi relevanti aktar minn qatt qabel għaliex sabu gvern li verament jemmen fihom. Gvern laburista li kompli jisaħħaħ il-kunsilli lokali billi tom lodda neċessarja
billi tom il-fondi neċessarja l-allokazzjoni. U tajjeb li ngħidu nagħti ftit ċifri. Fl-2009 meta jiena għall-ewwel darba dħalt fil-Kunsilli Lokali kont viċi sindku li kienet l-aħħar leġislatura taħt Gvern Nazzjonalista. Hemmhekk l-allokazzjoni diretta għall-Kunsilli Lokali kienet ta' 30 miljun euro. Illum il-ġurnata tafu f'kemm żdiedet l-allokazzjoni għall-Kunsilli Lokali, l-allokazzjoni diretta qiegħda nirreferi b'aktar minn doppju. 64 miljun euro f'allokazzjoni diretta għall-Kunsilli Lokali. Meta tgħid diretta, x'jiġifieri diretta? Diretta ġifieri mhix tinkludi miljuni oħra fi skemi. Allokazzjoni fondi addizzjonali, bħal pereżempju huma l-fondi ta' skemi li ta' kull ġimma, ta' kull xahar inkunu qegħdin nagħtu lil kunsilli lokali biex jekk ma laħqux ma' proġetti li huma ħolmu għalihom li r-residenti tagħhom ħolmu bihom ikunu jistgħu iwettquhom. Riċentement kien hemm għotja ta' 10 miljuni mill-Public Works lil kunsilli lokali għax rajna lilek ukoll fiha f'din Dawk il-launch. huma fondi oħra, ġifieri apparti li għandna l-allokazzjoni diretta, apparti li għandna l-allokazzjoni minn skemi li joħorġu mid-diviżjoni għall-gvern lokali. Għandna skemi oħra li joħorġu minn entitajiet u ministeri oħra, bħalma qed issemmi inti iva tal-Public Works, bħalma huma skemi li joħorġu min-naħa tal-Ministeru llum jien u Owen il-Ministru responsabbli ħabbarna proġett ieħor fejn se nkunu qegħdin nagħtu lura post kulturali lil Marsin, lil Kunsill Lokali tal-Marsa li permezz ta' din l-iskema ta' restawr waħda minnhom kienu l-Kunsill Lokali stess jew ikunu l-Kunsill Lokali stess li joħorġu bi proposti għaliex min aħjar mill-Kunsilli Lokali tagħna, mis-sindku u kunsillira bravi li għandna jafu tajjeb il-bżonnijiet tal-lokalitajiet tagħhom u tar-residenti. Skemi oħra bħalma hija tal-Aġenzija l-Leża li fejn in-nies il-flus li qegħdin iħallsu f'ċitazzjonijiet il-Leża qiegħda tinvestihom lura fil-lokalitajiet u jkunu l-kunsilli lokali li joħorġu bi proposti ta' proġetti. Ġifieri altru milli għadhom relevanti, altru milli għadhom bżonjużi, l-irwol tagħhom iva nbidel tul is-snin għaliex il-kunsilli lokali għarfu jimxu ma' żminijiet. Insemmi fi żmien il-pandemija rajna l-kunsilli lokali bl-uffiċini baqgħu miftuħin jgħinu lir-residenti u jassistuhom f'dak kollu li għandhom bżonn. Għaliex Gvern Laburista jemmen fil-kunsilli lokali għaliex huma l-ewwel spalla għar-residenti tagħna, l-ewwel għajnuna. U l-Gvern jikkommetti ruħu li nibqgħu insostnu lill-kunsilli lokali tagħna għaliex huma l-aktar nies viċin il-poplu Malti u Awċi. Grazzi ħafna Segretarju Parlamentari. Qabel ma nkompli bid-diskussjoni mal-panel, ħammur għal-intervent li għandna ma' persuna li għandi hawnhekk li għamlet il-perkors, l-istess eżatt perkors li għamlet mis-Segretarju Parlamentari Ċivelli. Għandi miegħi lil Malcolm Aġużgalja li beda minn sindku iva, però illum vesaq kif għamlet Alison ukoll għal arwol ta' Segretarju Parlamentari. Il-Kunsill Lokali Malcolm huwa l-ewwel tarġa sabiex tidħol fil-politika u mbagħad anke l-politika ikbar li hija l-kabinett mbagħad. Grazzi lilek, grazzi Marsa Skala ta' din il-merba sabiħa. Il-Kunsilli Lokali huma l-politika. Għax fil-fatt il-politika x'inhi? Il-politika hija servizz lejn in-nies. U s-servizz lejn in-nies huma billi nieħdu d-deċiżjonijiet fl-aħjar interess tan-nies għaliex għax huma xprunati mill-bżonnijiet tan-nies. Dik hija l-politika. U allura ma jistax ikollok xempju aħjar tal-politika milli huma l-Kunsilli Lokali infushom. U fil-fatt meta bniedem jidħol fil-Kunsilli Lokali jkun diġà daħal fil-politika. Fil-fatt jiena nemmen li l-esperjenza tiegħi bħala sindku kienet importanti ħafna u llum fil-pożizzjoni tiegħi wkoll bħala segretarju parlamentari ngħidlek li waħda mill-iktar affarijiet, miktar mill-iktar esperjenzi li għenitni biex inkun nista' naħdem aħjar hija l-esperjenza li kelli fil-Kunsill Lokali. Għaliex?
Għaliex xenitni nieħu ħafna deċiżjonijiet. U fil-fatt fil-Kunsill ukoll għandek punt importanti ħafna u hawnhekk insellem kemm lill-kandidati kollha li qegħdin joffru lilhom infushom għas-servizz tar-raħal tagħhom u tan-nies kollha. Imma anke nsellem ukoll dawk li kienu qegħdin fil-Kunsill. Għaliex mhix faċli tkun f'Kunsill lokali, u ħnejdek għal xiex. Jien bħala sindku hawnhekk żgur sħabi li kienu sindki u sħabi li huma sindki jistgħu jgħidulek. Meta tkun sindku f'Taraħal, inti ħatkun dejjem viċin in-nies, ħatkun l-ewwel punt ta' referenza. Kull ma jiġri ġor-raħal, kollox għal wiċċek kważi tista' tgħid. Kulħadd jiġi jfittxek, kulħadd jiġi jsibek, minn liċken linja, sa siġra, sa arblu, sa bozza, kollox. U dik hija punt li mhijiex daqshekk faċli ta' għax sakemm tipprova tfittex tara x'inhu jiġri, tipprova tilqa' l-ilment ta' dak li jkun u tittoqgħod attent ħafna li tgħin lill-persuna u f'salt wieħed tirrealizza li ħatgħin il-persuna u jiġri liħor ta' ma ġembu jgħidlek prosit sallab lili. U dak huma affarijiet li inti f'deċiżjoni, meta anke tkun qed tieħu deċiżjoni, inti xi ħaġa importanti ħafna li tkun qed taħseb mhux li taqbad u tfajjara deċiżjoni bla ħsieb ta' xejn. U allura naħseb li l-kunsilli iva huma punt importanti ħafna li lilna aħna jpoġġuna man-nies. U allura l-leħen tan-nies jasal minn hemmhekk. U mbagħad huwa naturali li l-kunsilli lokali permezz tal-kunsilliera u permezz tas-sindki fejn jistgħu jaħdmu ma jaħdmu. Imma mbagħad iwasslulek il-messaġġ f'livelli iktar il fuq. Jiena nista' ngħid li kont naħseb iva ta' kont laki ħafna li fejn kont jien naħdem bħala sindku fil-lokalità tiegħi ta' Ħażebbuġ. Kelli wkoll nies li kienu fil-kabinet dak iż-żmien u hemm uħud minnhom għadhom li kienu jisimgħuni ma kont niddejjaq xejn inħabtilhom il-bib, kont immur inħabtilhom il-bib u ngħidilhom isma' hawnhekk għandna bżonn lajnuna xi mhux ħanasal waħdi. U kienu jgħinuni. U dik imbagħad minn hemmhekk toħroġ ix-xewqa tiegħek li tkompli mixi iktar il qudiem għax dak fl-aħħar mill-aħħar kulħadd ikun mixi iktar il qudiem. Illum narhom b'mod differenti ħafna wkoll. Illum l-ewwel ħaġa ma nħares lejn il-kunsillijin b'mod l-isfel, anzi, inħares lejhom qed par. Għax ħafna mill-proġetti li rridu nagħmlu jekk verament iridu jkunu relevanti, irridu nagħmluhom jitfit mal-kunsilli lokali, jien ħanieħu mis-sezzjoni tiegħi tal-anzjanità attiva. Eżempju ċar minnhom huma iċ-ċentri ta' matul il-jum. Iċ-ċentri ta' matul il-jum lill-anzjani tagħna li huma ferm importanti fil-ħajja soċjali tar-raħal u fil-ħajja personali tal-anzjani tagħna stess. Kemm huwa importanti li naħdmu mal-kunsilli. Il-kunsilli lokali li jiftħulek il-bibien tagħhom, jiftħulek il-postijiet, fl-istess waqt ukoll jgħidulek isma' għandna bżonn hekk. Allura l-politika tiegħek qed tfassala fuq il-bżonnijiet u allura tkun iktar relevanti. Ma tistax taħdem fil-politika jekk widnejk ma jkunux miftuħin sew. Ma tistax, għax li qed tagħmel imbagħad jiġi bla sens. Allura importanti ħafna l-kunsilli li jkun qed jaħdmu fit magħna u li aħna kellna l-esperjenza magħhom għax nifhem ukoll il-frustrazzjoni ta' kunsillier, ta' sindku, ta' viċi sindku, ta' kull persuna li jipprova jilħqek u ma jistax. Jew jipprova jasal x'imkien u jsib bib magħluq. U allura naħseb hija xi ħaġa importanti ħafna anke għalina. Hemm mbagħad ukoll diversi servizzi, pereżempju sa dil-ġimgħa stess għadna kif varajna s-servizz ta' Silverti, van ieħor ta' Silverti ġewwa r-Rabat. Van tant importanti sabiex fl-aħħar mill-aħħar l-anzjani tagħna jilħqu il-qalba tar-raħal b'mod li huwa aktar tangibbli għal raġuni li pereżempju f'dawk l-areas għandek ħafna nies fil-kampanja u ħafna minnhom anzjani u jkunu jilħqu il-qalba tar-raħal u hekk fl-istess waqt anke naqsu l-emissjonijiet. Hemm ħafna fuq xiex naħdmu, hemm manifesti li huma interessanti ferm mill-Partit Laburista, jiena nieħu gost li nara manifesti moħloqin mill-bżonnijiet tal-irħula tagħna u hawnhekk ħanagħlaq l-intervent tiegħi billi ngħid żewġ kelmiet. Grazzi minn qalbi lil kull kandidat li kkandida ruħu għax mhux faċli li dawk il-kandidati kollha li taw is-servizz tagħhom illum u ddeċidu li jieqfu, nirrispetta d-deċiżjoni tagħhom u nirringrazzjahom ukoll, però nagħtikom kuraġġ. Kuraġġ lilkom, deħlin għall-biċċa xogħol mhix faċli, nista' nassigurakom mhix faċli, però sabiħa ħafna. Sabiħa immens u s-sodisfazzjon huwa kbir meta tagħmel dak li għandek tagħmlu minn qalbek u xprunat mill-għajnuna li għandek tagħti lin-nies. Grazzi. Grazzi Melkin, grazzi tal-intervent tiegħek, ferm interessanti. Mario, għandur lejk issa. X'inhuma l-ikbar sfidi li jaraw qudiemhom li tara inti li segwi li jiġu jgħidulek fil-kunsilli lokali u kemm importanti li l-manifest ta' kull lokal huwa l-viżjoni ta' dak il-kunsill lokali?
Ekku, Luke, naħseb illi bla dubju ta' xejn l-iktar ħaġa importanti qed titkellmu fuq rilevanza. U ċertament bħal kulaqda assoċjazzjoni każin u x'inhu anke partit politiku, jekk jaf ikun relevanti għal dawk li l-om joffri servizz, allura hemmhekk in-nies mhux ħajbqgħu kollhom fiduċja fik. U l-Kunsill Lokali mhux b'eċċezzjoni. Il-Kunsill Lokali jridu ikunu relevanti għal żminijiet tal-lum u l-ikbar responsabilità biex nassiguraw li dak isir hija proprju tagħna is-senti kunsilliera ħaddiema fil-Kunsill Lokali illi naħdmu f'dan il-qasam. U naħseb illi bħala membri eletti lokalment għandna l-aħjar għodda ta' kif nistgħu naslu għal dan it-tragward għaliex nemmen illi it-ħaddim tad-demokrazija lokali jekk wieħed jifhimha fl-intir tagħha twassal biex tagħti tifsira illi qed tagħti l-opportunità lil kull resident f'kull lokalità illi m'għandux għalfejn ikun xi ħadd illi għandu xi professjoni jew inkella xi ħadd illi bil-forsi jifhem f'ċertu suġġetti jew oħrajn. Imma jekk inti sempliċement għandek imħabba lejn il-lokal tiegħek, allura awtomatikament għandek ir-rekwiżiti meħtieġa biex tikkontesta u tagħti s-sem tiegħek fil-lokalità. U naħseb dak huwa l-ewwel punt huwa l-iktar wieħed kruċjali importanti. Però mbagħad il-kunsilliera u s-sindki li jiġu eletti nemmen li għandhom responsabilità li jaraw illi jużaw il-pjattaformi kollha meħtieġa u li jkun hemm bżonn biex jassiguraw li jkun hemm engagement ma' residenti. U meta inti qed iżżomm resident illi huwa involut fid-deċiżjoni li qed tieħu bħala kunsill, huwa involut anke fl-implementazzjoni ta' dawk id-deċiżjonijiet, allura hemmhekk qed tagħti sens ta' appartenenza lill-lokalità u allura hemmhekk ukoll għandek ir-residenti li huma parti integrali mix-xogħol li qed jagħmel il-Kunsill Lokali. U allura bekk ukoll iġġib il-fiduċja. U naħseb dik hija l-ewwel sfida. Illi rridu nassiguraw bħal membri eletti illi nikkonsultaw ma' residenti tagħna il-ħin kollu anke sa minn qabel ma jitfassal proġett. Biex nagħti eżempju, inutli Kunsill Lokali anke jekk b'intenzjoni tajba jonfoq il-flus biex jagħmel playing field jew spazju miftuħ, jekk dak l-ispazju miftuħ li forsi ħajintuża mit-tfal ma nassigurawx illi naraw l-opinjoni ta' tfal x'inhi biex naraw x'għandhom bżonn u x'iridu biex jużaw dak il-post. Inutli inti pereżempju anke jekk għal ġid tagħmel xi traffic management illi b'xi mod jew ieħor jista' jurta residenti, ċertament imma li jekk inti tagħmel dak billi tinvolvi n-nies qabel ma tieħu dawk id-deċiżjonijiet u residenti jkunu parti minn dik id-deċiżjoni, ċertament illi meta ħadd tiġi biex timplementa ħadd tkun ħafna iktar faċli biex dan jista' jsir. L-istess pereżempju l-parteċipazzjoni anke ta' tfal fl-implementazzjoni. Immaġina illi inti għandek numru ta' tfal illi qegħdin jipparteċipaw biex pereżempju planters illi hemm fi proġett li qed tagħmel spazju miftuħ dawn qegħdin jikkontribwixxu billi pereżempju jpinġuhom jew jpinġu ħajt bi graffitti illi għandu relevanza mal-proġetti li inti qed tagħmel. Ċertament li dak it-tifel jekk ħajara tifel ieħor jivvandalizza jew jagħmel ħsara f'dak il-post, ħajkunu l-ewwel wieħed illi ħajjaqaflu jgħidu biex ma jagħmilx hekk għax hu jħossu parti minn dak il-proġett. U allura it-tħaddim tad-demokrazija lokali b'dan il-mod mill-membri eletti hija kruċjali. Fejn jidħol imbagħad manifest naħseb illi il-Partit Laburista u rid ngħid li din hija l-ewwel darba fl-istorja tal-Kunsill Lokali li għandek partit politiku illi fil-manifest tiegħu qed inizzel il-weda illi l-kunsilliera tiegħu ħajjipparteċipaw b'mod mill-aktar wiesa' b'mod li għaddi kemm spjegajt. Ġifieri dak huwa punt importanti li qed jagħti għodda anke lir-residenti. Imma mbagħad għandek pereżempju proposti fejn qegħdin naraw kif insaħħu s-sigurtà fil-lokalitajiet. Ix-xogħol kbir u prezzabbli li saru l-pulizija fil-komunità illi qiegħed jissaħħaħ u qiegħed jinfirex f'kull lokalità fejn hemmhekk allura qed ikunu proattivi u mhux reattivi għal dak li jista' jiġri. Qed titkellmu fuq anzjanità attiva anke fil-qalba tal-lokalitajiet illi anke hemmhekk allura qed tagħti ċertu sarħan il-moħħ anke fejn tidħol is-saħħa mentali tal-anzjanitana. Għaliex oltre inti tmur tgħix ġo dar għall-anzjani jew inkella ġo home, mentri inti qed tgħix fil-lokalità fil-post fejn twilit, fejn trabbejt, fejn għamilt il-ħbieb, fejn qed tgħix il-familja tiegħek u allura anke hemmhekk għall-saħħa ta' serħan il-moħħ ċertament li hija iktar vantaġġuża. Jekk l-ambjent pereżempju. Mario, jekk ittik 4 sigħat titkellem fuq il-Kunsill Lokali ħadib għaddej, ma għawtnej oħra wkoll ħantuhom tikka żgħira ċans jitkellmu huma wkoll. Ħanaddi għandek dal-waqt. Ovvjament, żgur mistejju għalih Mario, żmien u omor jaħdem f'dan is-settur bil-fors għandu ħafna xejn. Però Mario daħħalni għal dak li rid insaqsi lilek, Chris, semma l-isfidi. U jekk issemmi l-isfidi naħseb il-Ħamrun tops the list ta' wieħed mill-iktar lokalitajiet li għandu sfidi varjati. X'tagħmel inti bħala sindku flimkien mal-kollegi kollha tiegħek sabiex tindirizza dawn l-isfidi? Eżatt, kif semmejt inti bħala lokal fejn ġejjin għandna ħafna sfidi. Sfidi li tittieqaf u tajt isma' hawnhekk għandi problema. Ma tistax
tħalli sfida u tajt nsambat naraw. Jina bniedem nindaġidi bħalma jagħmel il-gvern fl-aħħar mill-aħħar li naraw x'inhi il-problema, naraw situazzjonijiet u soluzzjonijiet jista' jkun hemm, infemmu n-nies u nibdew ix-xogħlijiet. Fil-fatt bħala kunsill lokali qegħdin għaddejjin bir-reġenerazzjoni ta' dan il-lokal, ħadna diversi deċiżjoni tibsin, ħadna pereżempju m'għandniex spazji miftuħa, iddeċidejna illi nagħlqu toroq ukoll li kienu għat-traffiku u nagħmlu playing field hemmhekk. Għamilna pereżempju post ieħor kien parking space ta' 6 karozzi, mexxejnihom u għamilna llum open space żgħar li dak li jkun jista' jgawdi. Triq kbira San Giuseppe, ħadd ma rid jagħmilha bħala proġett, imma flimkien mal-Gvern u Infrastructure Malta tħanna liha, kien proġett ambizzjuż ħafna u għamilnieh ukoll. Illum qed ingawdu is-sakrifiċċji li kollha minna flimkien. Jekk naqbad insemmi sfidi li għandna ma niqafx, pereżempju kellna triq ukoll li kienet ukoll b'nuqqas ta' sigurtà. Ma qtajniex qarbna, tħanna fiha, għamilna investiment totali, għamilna d-dawl, għamilna l-fanali, għamilna ħafna affarijiet u anke kellna nneħħu l-parkeġġi. Ġifieri biex neħħi parkeġġ xi kultant iqumu għalik ir-residenti, però ftemt ma' residenti hemmhekk hemm il fuq minn 40 familja li għattilhom isma' x'iridu. Nibqgħu dis-sitwazzjoni jew nimxu l-qudiem. U qbilna nimxu l-qudiem. U llum is-sitwazzjoni hija ħafna ħjar, kuntent li diġà kont qed nitkellem magħhom ukoll u kuntenti bis-sitwazzjoni li għamilna l-improvement f'din il-lokalità wkoll. U mill-ħamrun ħanaqbdu r-rota u nibdew bil-mod il-mod niżlin. Mhux ħammaru ħafna l-bot, ħammaru tal-Pjetà. L-eks sindku tal-Pjetà illum l-istess bħal Malcolm u bħal Alison illum huwa parti mill-kabinet, segretarju parlamentari. Kit, x'inhi l-importanza taż-żgħażagħ fil-politika lokali? Dewnet insellem lilek Luke il-panel, il-sħabi, il-kollegi, il-Prim Ministru u l-iskalin li tanġew biħġarhom biex jagħtu merħba, partikolarment il-Prim Ministru Roberta Bela. Qabel inwieġeb id-domanda tiegħek irrid nibda billi ngħid. Fil-ħajja jgħidu li l-paraguni huma odjużi. Imma fl-istess ħin fil-politika kollox huwa relattiv. Jiġifieri il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Jien għaddi niftakarni isu l-bieraħ lura għall-2013, żagħżugħ ta' 29 sena, kont inħtart sindku, għadni niftakarni l-ewwel darba kif irfist l-għadba tal-Kunsill Lokali. Dak iż-żmien is-Segretarju Eżekuttiv jiena dħalt kolni entużjażmu biex nagħti l-kontribut tiegħi għalli insa minn dak li qed tgħid ma jista' jsir xejn għax il-Kunsill huwa mimli dejn. Dak iż-żmien sfortunatament Gvern Nazzjonalista kien bil-kreattività kollha tiegħu ħoloq dik l-iskema li konna ngħidula ta' PPP u jiena prattikament għamilt l-ewwel leġislatura tiegħi inħallas dak id-dejn għal toroq li kienu saru fil-leġislatura passata fi żmien Gvern Nazzjonalista u fi żmien maġġoranza l-istess Nazzjonalista. Jiena kważi kważi tiġini lejra għal daw il-kandidati li ħirġin illum għaliex għax tant għandhom għodda u tant kandidati żgħażagħ bl-entużjażmu, bl-enerġija tagħhom, bl-idejat innovattivi tagħhom jistgħu jipparteċipaw. Insemmu l-qasam ambjentali pereżempju, nafu l-kontribut tal-Gvern l-idejat fejn jidħlu spazji miftuħa, parks, ġonna, bandli, l-istess għall-indafa. L-indafa huwa suġġett tant utopiku. Nafu l-Gvern kemm qed jinvesti anke f'tagħmir teknoloġiku. Allura, meta żgħażagħ jagħtu l-idejat tagħhom qed intejbu dawn is-setturi. Insemmi l-qasam ukoll tal-ippjanar. Jien meta kont sindku sfortunatament għaddejt minn żewġ inċidenti xejn sbieħ. Wieħed minnhom huwa kienet kważi traċedja meta seħħet meta waqa' bini in-niżla tal-isptar insibuha tal-Edwarda Manġa u l-inċident ieħor li t-tnejn li huma setgħu kienu fatali ta' triq tal-isptar dik id-darba ħalli jifhimni kulħadd il-każ fejn kienet involuta Janet Walker. Prattikament dak iż-żmien sfortunatament ma kienx hawn ir-riżorsi li dan il-Gvern qiegħed joffri, illum biżżejjed ngħid li min għandu xi ilment saħansitra se jkun qed jingħata s-servizz u l-assistenza ta' avukat u periti b'xejn. Illum iż-żgħażagħ u l-kunselliera iż-żgħażagħ ħalli ma ntawwalx, iż-żgħażagħ u l-kunselliera flimkien mas-sindki tagħhom se jkunu jistgħu jikkontribwixxu anke fejn jidħol it-trasport permezz ta' suġġerimenti fejn jidħol it-trasport pubbliku, kif ukoll l-introduzzjoni ta' diversi servizzi oħra fosthom
xi servizzi tas-saħħa fosthom il-bereġ. U hawnhekk ħajkolli nirrakkonta xi ħaġa żgħira wkoll. Jiena meta kont sindku kont sibt sitwazzjoni fejn għal sempliċi tabib li kien jiġi darba fil-ġimgħa jikteb ir-riċetti lill-anzjani tagħna, dak li kien dak iż-żmien sindku nazzjonalista, kombinazzjoni tal-kombinazzjonijiet, kien iħallas tabib sindku nazzjonalista kollega tiegħu oħra. Ovvjament din is-sitwazzjoni inbidlet hekk kif tela kunsill b'maġġoranza Laburista u tela gvern Laburista wkoll, u mhux tal-li beda jingħata s-servizz tas-saħħa mingħajr ma jħallas is-servizz tat-tabib, imma saħansitra infetħet berġa li tagħti diversi servizzi fl-istess kunsill lokali. U minn hawn irrid nirringrazzja u nsellem il-Mr. Chris Fern li propju infetħet fi żmienu. Xtaqt nagħlaq b'messaġġ partikolari lill kandidati għall kunsill lokali kollha, imma speċjalment iż-żgħażagħ biex ħadd ma jaqtalhom qalbhom. Tal-Pjetà kien magħruf li hu lokal tradizzjonalment nazzjonalista. Hekk kif ħadna tmexxija aħna minn dakinhar stess, bdew jgħiduli tagħmel x'tagħmel il-kunsill se jintilef. U jien kont iwieġeb ngħidhom ġifri qed tgħiduli li minn issa nar mix-xuguman. Naturalment da mhux fil-karattru tiegħi, fl-2013 irbaħna dik l-elezzjoni b'maġġoranza ta' 52%, 6 snin wara irbaħna b'maġġoranza ta' 70%. Ġifieri, għal darb'oħra nerġa' nappella kuraġġ biex nhar 8 ta' Ġunju nivvotaw lil kandidati Laburisti kollha kemm għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali u ma jistax jonqos għal dik tal-Parlament Ewropew. Grazzi. Grazzi Segretar Parlamentari, Tita Tsopardi Kanti. Ammur mis-Segretar Parlamentari li jħuħsib iż-żgħażagħ għal żagħżugħ. Żagħżugħ li naħseb wieħed mill-iżgħar li qatt kellna f'Kunsill Lokali, tant kont żgħir laqas sajt toqgħod sindku inti dak iż-żmien kellek tagħlaq l-età sabiex imbagħad tinħatar f'dak ir-rwol. Carlos, iż-żgħażagħ għandhom rwol importanti ħafna fid-deċiżjonijiet li jittieħdu mhux fil-Kunsilli Lokali biss, imma anke fil-politika in ġenerali. Qabel kont tisma' l-Kunsilli Lokali tax-xjuħ tal-anzjani, kemm mhux veru dik il-kwotazzjoni, dak li jgħidu. Ekku, kif qed tgħid inti Luke, waħda mill-affarijiet li kellna qabel l-2013 kien li iż-żgħażagħ kienu hemm bħala tokenizmu. Xi ġifieri dan? Jiġifieri li nippruvaw nieħdu forsi xi ritratt jew tnejn maż-żgħażagħ li ta' parsi qed nisimgħu iż-żgħażagħ u mbagħad wara li nitilgħu wara li għaddu l-elezzjonijiet iż-żgħażagħ ma kontx tismi iktar miegħhom. U fl-2013 dan inbidel. Tgħidli inbidel għaliex? Għax fl-2013 Malta għamlet l-ewwel pass li tagħti il-vot 16 għall kunsilli lokali. Ġifieri fl-2013 Gvern Laburista ta' dan id-dritt. Pero kien Gvern Laburista li kompla jisfida l-status quo u fl-2017 għal darb'oħra irraġa' ngħata dritt biex żgħażagħ ta' 16 sena issa jistgħu jivvotaw mhux biss għall-kunsilli imma għall-MPs kif ukoll għall-elezzjoni ġenerali. Fl-2019 Malta għal darb'oħra kienet l-ewwel pajjiż fid-dinja li bis-saħħa hekk żgħażagħ bħali li dak iż-żmien kelli 17 sena setgħu joħorġu u jagħtu kontribut fil-lokalità tagħhom. Jiġifieri dan huwa eżempju ċar ta' kif iż-żgħażagħ u kif il-Partit Laburista dejjem jiena mhux li nħobb inqabbel, jiġifieri m'iniex persuna li nitkellem b'mod partiġanizmu, imma irid insemmi li dak iż-żmien il-Partit Nazzjonalista għal xi 20 sen ilu kien darba semja fil-Parlament trid jirkeb fuq dal-karru u jgħid le din aħna ħriġna biha ta' jiena ngħidlu il-Partit Nazzjonalista inti kompli iddiskuti u l-Partit Laburista ikompli jimplementa. U dak li qed jagħmel rarġajna sa issa sa ftit xhur ilu ġifieri taħt din it-tmexxija u tkompli tafferma l-fiduċja mhux biss tal-pajjiż imma anke tal-Gvern Laburista u l-Prim Ministru kemm irid jirrispetta l-vot demokratiku. Għaliex? Għax issa żgħażagħ li jingħataw il-fiduċja mill-poplu
b'mod demokratikament jistgħu wkoll iservu bħala sindki u viċi sindki. Jiġifieri dik forsi l-anomalija li kien hemm fil-liġi illum issewwit ukoll. U għalhekk jiena żgħażagħ ngħidilhom għandkom gvern li qed jafda ħafna fikom, qed jemmen fikom, qed itikom l-għodda u intom ma tużawiex, mela iva, iż-żgħażagħ huma aktar minn qatt qabel il-katalisti u l-importanza tal-Kunsill Lokali biex inkomplu noffru dimensjoni differenti. Ħa nirrepeti komment żgħir li uża persuna li jippreżenta bħali. Nżommu fil-qosor issa għal dawn l-interventi li għandna issa. Segretarju parlamentari, f'din leġislatura kellna waħda mill-ikbar strateġiji li rat fil-bot u viżjoni għal kunsilli lokali li qatt saret f'dawn is-snin. Kif inisejra u x'qed naraw li ħanoħorġu minna din il-viżjoni strateġika? Ekku s-sena li għaddiet bħala gvern lokali nedejna l-istrateġija nazzjonali għal gvern lokali li toħodna għas-sena 2030. Strateġija li fetħed diskussjoni wiesa ma' sindki, kunsilliera taż-żewġ naħat, segretarji eżekuttivi, ħaddiema, imsieħba tal-gvern lokali u daw kollha li xtaqu iwasslu leħinhom u xtaqu jagħtu l-input għal din l-istrateġija. Strateġija mibnija wkoll fuq il-wedi elettorali tal-Manifest Malta flimkien fejn fost l-1000 proposta ta' dan il-Manifest Malta flimkien kien hemm propju il-wedit ukoll marbuta mal-kunsilli lokali. Hija strateġija wkoll bbażata mibnija fuq 5 pilastri ewlenin il-priorità diġitali għal gvern lokali, governanza tajba u effettiva, lokalitajiet notfa, kunsilli lokali viċin in-nies, riżorsi reġjonali għal kunsilli lokali. Dan kollu mbagħad jorbot mal-manifest elettorali li l-Partit Laburista għadu kif ippreżenta għal kull lokalità li jindirizzaw il-bżonnijiet tal-lokalitajiet kollha. Dan kollu jispjega kemm Gvern Laburista għandu pjan ċar għal kunsilli lokali u l-kunsilli reġjonali għaliex ħaġa tibni ma' oħra. U iva, permezz tat-tim tajjeb li għandna bħala Partit Laburista, l-kunsilliera futuri, il-kandidati li qegħdin nippreżentaw jiena fiduċjuża li l-qasam tal-gvern lokali se jkompli miexi il-qudiem fid-direzzjoni tajba. Aħna nemmnu fil-kunsilli lokali imma nemmnu f'kull wieħed u waħda minn dawk li jixtiequ joffru l-għajnuna tagħhom fuq bażi lokali. U hawnhekk nixtieq insellem lill-eks kollega tiegħi Kunsillier James Kawki, Kunsillier Nazzjonalista fil-Kunsill Lokali ta' Bormla, fejn kien kunsillier eżemplari li ħadem id-fit mal-kunsilliera Laburista imma għaliex ħadem id-fit mal-kunsilliera Laburista l-ġid tal-lokalità, sfortunatament Partit Nazzjonalista qaċtu dan kollu għaliex awgura rrit it-tajjeb jippreveni fil-lokalità. Kien kunsillier li għaraf it-tajjeb li qiegħed isir. U jiena nixtieq nieħu l-opportunità fil-ftit ħin li fadalli biex ngħid lir-residenti hemm barra kunu intom li tiddeċiedu u tażlu lil min tridu jirrappreżentakom fil-kunsilli lokali. Ara ma tħallux lil min jgħidilkom l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali mhumiex importanti, huma importanti ħafna. Kemm ili ndur lokalitajiet nawgura nifra flimkien mal-kunsilliera proġetti minn proġetti żgħar, proġetti akbar, proġetti li l-kunsilli ħadmu jitfit mal-gvern ċentrali, biss jekk forsi tippermetti li nsemmi xi eżempji ta' proġetti ta' spazji miftuħa u rikreazzjoni bħal playing fields, ġonna, libreriji, inizjattivi edukattivi u ħafna proġetti li jagħmlu unur u ġieħ lill-lokalitajiet tagħna. Allura aħna rridu nkunu biex nażlu lil min irid jirrappreżentana. Il-kunsilli lokali qegħdin hemmhekk u se jibqu.
Għal daqstant tħallux lil min jażel il-kunsilliera jekk mhux intom. Aħna r-residenti tal-lokalitajiet għandna nemnu fil-kandidati li qegħdin irresqulkom għaliex rajna d-differenza bej kunsilli lokali taħt gvern laborista li meta tajnihom l-għodda, tajnihom il-finanzi, imma fuq kollox emminna fihom illum il-ġurnata għandna lokalitajiet sbieħ, lokalitajiet aħjar biex fl-aħħar mill-aħħar ir-residenti tagħna l-Maltin u l-Awċin jgħixu ħajja isbaħ viċin id-dar tagħhom. Mario, kemm ili nafek dejjem it-tambar ħaġa. Tużax ċittadin u uża l-kelma resident. Għaliex daqshekk importanti għalik distinzjoni? Iva, Luk, naħseb illi iktar mill fuq livell nazzjonali, fuq livell lokali, dik id-distinzjoni hija importanti ħafna u kruċjali għaliex nemmen illi fil-waqt li kulħadd jista' jkun resident ġo pajjiż jew ġo lokalità, mhux bil-fors tkun ċittadin, għax ma tikkwalifikax biex tkun ċittadin. U nemmen bissieħ allura illi kull deċiżjoni jew inkella kull innovazzjoni li se jagħmel kunsill lokali jrid jaċċerta li qed jinkludi l kulħadd, inkluż dawk illi m'għandhomx il-privileġġ li jissejħu ċittadini Maltin. Għandna diversi minn dawn in-nies li qed jgħixu fid-diversi lokalitajiet li għandna u għaldaqstant nemmen bissieħ li dawn iridu jkunu parti integrali mill-bidliet illi bħala kunsilli lokali irridu wettqu. U hija waħda mill-isfidi fil-fatt illi hemm għaliex ħafna drabi ssib oppożizzjoni f'dan is-sens u ftit forsi għatem ftit illi ma jifhmuhiex. U għaldaqstant nemmen bissieħ illi iktar milli ċittadin jiġi l-ewwel fil-ħidma tal-kunsill għandu jkun ir-resident illi jiġi l-ewwel. Punti ieħor li xtaqt nagħmel ukoll hija fuq sfidi forsi li wieħed irid jibda jitkellem fuqhom f'din il-leġislatura li ġejja. Naħseb illi jkun stan anki għall-gvern lokali li nbdew niddiskutu issues bħal pereżempju in-numru ta' kunsilliera li jiġu eletti. Mhux bil-forsa x'qed tiddiskuti xi ħaġa trid timplementa, imma tajjeb li wieħed jiddiskuti dawn it-tip ta' affarijiet. Għandek l-issue wkoll pereżempju ta' rappreżentanza tan-nisa fuq livell lokali. Allura anki hemmhekk hemm bżonn diskussjoni biex naraw x'emendi leġislattivi hemm bżonn pereżempju fuq is-seduta tal-Kunsill Lokali. Għandha tibqa' lil-laqgħa tal-Kunsill tibda wara 5 ta' filgħaxija u allura għandna nħarsu lejn opportunitajiet differenti illi l-laqgħa tkun matul il-ġurnata biex inti allura l-parteċipazzjoni anki tal-mara tkun iktar faċli għax tattendi għal-laqgħa tal-Kunsill waqt is-sigħat tax-xogħol tagħha. Jiġifieri naħseb illi hemm sfidi li wieħed irid jibda jindirizzahom ma jibżax minnhom għaliex wara kollox mid-diskussjoni ċertament illi ħajoħroġ il-ġid. Nixtieq naraq b'appell. Jiena għandi forsi l-isfortuna illi għandi snin dwar esperjenza fis-sala tal-voti. U jkun dispjaċir illi tara lokalitajiet illi l-partit ikun ġab il-maġġoranza tal-voti fihom imma għal ftit voti jitlef it-tmexxija ta' dik il-lokalità. Jiġu f'moħħ il-Furjana li msida fost l-oħrajn. U allura l-appell tiegħi huwa min qed isegwina illi baqanna ġimgħa biex naċċertaw li niġbru dokumenti tal-vot jew mill-Kunsill Lokali jew mill-assess tal-lokalitajiet jiddependi skont il-lokalità, imma wkoll l-importanza ta' kemm importanti li nivvutaw il-kandidati kollha illi hemm fil-lista tal-partit. Jista' jkun hemm nies illi m'għandniex grassja magħhom, mhux bil-fors irdu ntuhom l-ewwel preferenza jekk hemm bżonn ittihom anke l-aħħar preferenza, però dak l-aħħar vot f'ċertu stadji tal-att tal-voti huwa kruċjali biex il-partit iżomm il-lokalitajiet u jżid il-maġġoranza fejn għandu. U naħseb u nagħlaq biha illi għandna obbligu kollha kemm aħna illi nassiguraw l-ewwel nett li nżommu dak li ksibna 5 snin ilu u possibilment inġibu riżultat aħjar għalina għal-residenti ma fuq kollox naħseb għal-Prim Ministru għat-tmexxija tal-partit illi fil-moment tal-prova u fejn l-iktar il-pajjiż għadda minn diffikultajiet kbar kemm bħala ħaddiema kemm bħala negozjanti imma l-iktar bħala familji sibna partit, sibna gvern li tana wens u kull fejn kien hemm bżonn tagħna l-għajnuna meħtieġa għal daqstant naħseb illi huwa xi ħaġa minn hawn lid-dinja illi nassiguraw illi nagħtu lura dak l-appoġġ tagħna kemm il-Prim Ministru kif ukoll anke l-Gvern u l-Partit Laburista billi nassiguraw li nivvotaw il-kandidati kollha fil-lista tal-Partit Laburista. Ħajkolli nikser naqa' kemti, ħajkolli niksirha, però irrid nisma' minn għandek ukoll x'riformi hija tara fil-futur qarib issa, fl-immedjat, fil-qosor ħafna. Bla dubju, kien naħseb li huwa imperattiv li nibdew niddiskutu kif għadd in-numru ta' kunsilliera jiġu eletti. Nemmen illi anki bħala sentki rwol tagħhom għandu jingħata iktar importanza, partikolarment anki nesploraw il-possibilità ta' kif wieħed jista' anki jgħin is-sentki biex ikunu iktar preżenti fl-uffiċċju tal-Kunsill Lokali, forsi ftit jirrealizzaw, imma meta inti għandek sentku f'lokalità illi għandu x-xogħol privat tiegħu
u meta jispiċċa l-ġurnata tax-xogħol imur fil-lokalità fil-kunsill biex jippruva jifhem x'sar matul il-ġurnata meta inti fħin illi għandek is-segretarju u l-ħadima kważi jaqqas qegħdin hemmhekk għax il-ġurnata tax-xogħol għaddiet, hija diffiċli biex anke mill-lat politiku sentku jassigura li l-manifest tal-partit tiegħu illi l-viżjoni li huwa għandu qed tiġi implementata mill-amministrattiv tal-Kunsill. Naħseb illi dawk huma żewġ punti importanti kif ukoll kif għadd ċertament li rridu naraw involviment iktar tan-nisa fil-politika fuq livell lokali b'miżuri illi forsi ftit hemm bżonn bidla illi trid issir imma d-differenza hija kbira u ħatejn ħafna biex ikun hemm iktar involviment. Nemmen ukoll li b'dan it-tibdil kollu ħatwassal ukoll biex jitjib il-kwalità. Għaliex meta inti titteleġi kważi 486 kunsillier, qed nitkellmu miżerjament trid kważi 700 kandidat. 700. U mhijiex ħaġa faċli biex issib 700 kandidat illi kollha forsi ikunu validi. Nitkellmu b'mod ċaru miftuħ. U allura l-fatt li inti kollok teleġi inqas kunsilliera ċertament li ħatkun iktar faċli biex issib kwalità fil-kandidatura. Jiena ili fil-kunsillier 20 sena, m'hemm l-ebda studju jew l-ebda esperjenza maturi illi iktar mu kbir il-Kunsill, iktar hija kbira l-effiċjenza. Grazzi ħafna Mario u ħanerġa' noħroġ miċ-ċirku tagħna u ħammur għall-intervent mill-kandidat għall Parlament Ewropew l-Avukat Dr. Alex Agius Saliba. L-ewwel nett, grazzi lilkom Skalin, imma l-ewwel u qabel kollox proset lill-Prim Ministru kampanja sħiħa, ġurnata waħda wara l-oħra, pjazza waħda wara l-oħra mifquwajn, bl-entużjażmu, bl-imħabba lejn il-Partit Laburista u dik hija l-għaqda illi ġab il-Prim Ministru f'dan il-partit, illi samħajja il-Prim Ministru f'dan il-partit u li kull wieħed u waħda minna għandu jos għax ħaddieħor ma jiflaħniex, ma jiflaħx jarana ma' qudin. U x'differenza ħbib tiegħi illum. Qegħdin hawnhekk nitkellmu fuq kemm irridu nkomplu ninvestu fuq bażi lokali, fuq idejat għall-lokalitajiet tagħna, fuq rekord ta' investiment fejn jidħlu lotijiet għall-kunsilli lokali, fuq rekord ta' għajnuniet illi bħala gvern ċentrali permezz tagħhom qed ngħinu lill-lokalitajiet tagħna. U fuq in-naħa l-oħra x'ismajna fejn jidħlu l-kunsilli lokali. Baħħ totali, imma għalonna ħaġa waħda. X'inhu huwa l-unika skop illi għandhom fejn jidħlu l-kunsilli lokali. Jridu illi l-mappa ta' Malta minn ħamra issir blu. U aħna ngħidulhom ismani. Jekk tridu illi tibdlu l-kulur tal-mappa ta' Malta x'da fl-aħħar mill-aħħar jisu lob ta' tfal, intukom drawing book, marker, kulur, blu u għodu ħazzu. Tilabux bil-futur tal-lokalitajiet tagħna. Sar ħafna u sar wisq investiment biex inħallu l-Partit Nazzjonalista jilab dat-tip tal-lob. Però ħankun qiegħed niddevja daqsxejn ukoll illum u nitkellem fuq l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-importanza fl-aħħar mill-aħħar fit-8 ta' Ġunju ħajkonna żewġ testijiet elettorali, l-importanza ta' dawn l-elezzjonijiet. U mill-ġdid id-differenza bejn dak illi qegħdin noffru aħna u dak illi qed joffri ħaddieħor. L-ewwel nett. Dak illi joffrejna aħna matul dawn l-aħħar 11 sena, rekord wieħed wara l-ieħor. Aħna għad-differenza ta' ħaddieħor niftaħru bir-rekords tal-ġid. Niftaħru bl-inċentivi illi nagħtu u l-għajnuna li nagħtu lin-nies. Aħna il-gvern, il-partit tar-rekords fiż-żidiet tal-pensjonijiet. Aħna il-partit tar-rekords tal-għajnuniet għal dawk l-aktar vulnerabbli. Aħna l-partit tar-rekords mhux biss lokali imma Ewropej fejn jidħlu għajnuniet bla preċedenti li komplejna nagħtu fl-aktar żminijiet diffiċli meta faqqat pandemija. U ħaddieħor x'rekord għandu u x'rekord irid ikompli jżomm. M'għandhom rekord wieħed in-nazzjonalisti. Ir-rekord tal-iktar delegazzjoni fil-Parlament Ewropew illi rnexxielha tmexxi reżoluzzjonijiet matul dawn l-aħħar 5 snin kontra pajjiżhom. U laqqas qed jgħidulna isma' ejja nippruvaw innessu daqsxejn u nibdlu daqsxejn il-paġna u niżdru daw suppost nazzjonalisti. Li tkun nazzjonalist xi jfisser? Illi toġbok aktar il-maduma milli torċa, suppost li tkun nazzjonalist. Illi ġib l-interessi
ta' pajjiżek l-ewwel u qabel kollox. U daw jaħdmu bir-rivers. L-iktar delegazzjoni fil-Parlament Ewropew dak hu r-rekord tagħhom illi jagħmlu ksara lil pajjiżna u issa jgħidulna li jridu jkunu aktar kreattivi, jridu jagħmlu gwerra għaddejs aktar kreattivi mhux biex joħolqu l-ġid, qed jgħidulkom aktar kreattivi biex jagħmlu aktar ħsara. X'differenza jiena niġi hawnhekk wara 5 snin u ngħidilkom il-5 snin li għaddew mużajthomx biex inkasbar isem pajjiżi, immużajthom biex nintroduċi drittijiet ġodda, mhux biss għall-konsumaturi Maltin imma l-konsumaturi kollha Ewropej. Jiena niġi hawnhekk u bikburija ngħidilkom użajt l-aħħar 5 snin biex nintroduċi drittijiet ġodda għal ħaddiema mhux biss Maltin imma anke Ewropej. Jiena niġi hawnhekk u bikburija u ngħidilkom milli użajt dawn l-aħħar 5 snin biex niġġieled favur id-delizzji u tradizzjonijiet tagħna l-Maltin fosthom dawk tal-kaċċa u l-insejp illi ħadd ieħor jitrattahom daqs li kieku kienu ċittadini tat-tieni klassi. Jiena niġi hawnhekk u ngħidilkom illi tkellimt għall-aktar vulnerabbli u ġġiliet kontra min qabad il-budget soċjali Ewropej fosthom l-Ewroparlamentari tal-Partit Nazzjonalista u minflok użawh għal ħaddiema li qegħdin jitilfu x-xogħol fuq bażi Ewropea għal dawk l-aktar vulnerabbli fuq bażi Ewropea ivvutaw biex imur fil-bwiet tal-fabbriki tal-armamenti għax daw bid-deni biss jieħdu pjaċir u intom taħsbu li daw ħajjieħdu pjaċir bid-dialogu li jimbotta l-qoddim il-Prim Ministru Roberta Biela, li jimbotta l-qoddim il-Ministru tal-Affarijiet jimbolġ kull fej ikun f'kull responsabilità li jkollna, daw jieħdu pjaċir bit-turbulanzi illi jkollna madwarna, jieħdu pjaċir bl-inkwiet u jistaħnu fej jaraw l-inkwiet. U allura ġej perjodu importanti ħafna qudiemna. Ejja ma npaxxuhomx. Ejja ma npaxxuhomx billi nħalluhom irreġġaw l-arloġġ lura. Ejja ma nipperikolawx dak illi ksibna b'tant tbatija, dak illi ksibna b'tant sagrifiċċji. Għaliex qed kif qedtilkom fil-bidu dawn huma nies illi qegħdin jafżawna minn qabel u qed jgħidulna minn qabel illi mhux ħajibdlu d-direzzjoni, illi l-ħsara li kienu jagħmlu ħajibqgħu jagħmluha u fl-aħħar mill-aħħar meta niġu qudiemkom u ngħidulkom isma' aħna din hawnhekk u ħanejdulkom what do we stand for. Aħna għal xiex irridu nkunu hemmhekk. Preżentajnielkom manifest elettorali, punti ta' prinċipju illi ħankunu qegħdin naħdmu fuqhom fl-elezzjonijiet wara l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li ġej. Dan mhux proposti illi waqqajna mis-sema. Din hija kontinwazzjoni tax-xogħol li għamilna matul dawn l-aħħar 5 snin. Ħadd ieħor laqqas biss manifest lejliet elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew daqstant importanti ma kien kapaċi jippreżenta. Uħa nikkontradixxina għalej l-nifsi għal dak li qed. Kisru rekord ieħor din id-darba. Għall-ewwel darba sissa ġimagħtej qabel dawn l-elezzjonijiet kellna partit politiku mill-2004 law illi ma ppreżentax il-ħsibijiet tiegħu għal elezzjoni fuq bażi nazzjonali. Għandhom 7 manifesti elettorali differenti, manifest differenti għal kull kandidat. Wieħed jgħidilna illi jekk jitla irid illi t-tassazzjoni ma tibqax kompetenza tagħna għal innet nerġgħu nistudjaw il-pożizzjoni tagħna. L-oħra tgħidilna illi trid illi Malta u tfal tagħna, l-istudenti tagħna, l-żgħażagħ tagħna minflok noqogħdu nibatulhom iż-żidiet u ntuhom trasport b'xejn u ngħinuhom sabiex ikollhom l-aqwa opportunitajiet trid tibagħthom bil-liefa jiġġieldu il-gwerer ta' ħaddieħor u mill-kumplament l-ieħor ħsara, gambetti u tafiċ. Jattakkawna anka fuq l-iktar affarijiet li huma sensittivi għal pajjiżna. Kif tista' titfa' wiċċek il-qudiem f'elezzjonijiet bħal dawn u tattakka saħansitra wieħed mill-aqwa prinċipji tal-Unjoni Ewropea, il-fondi Ewropej, illi huwa wieħed mill-ikbar pluses tal-proġett Ewropew. Anke hemmhekk fl-aħħar mill-aħħar qegħdin jippruvaw jagħmlu l-ksara, għamluha matul dawn l-aħħar 5 snin u jerġgħu jagħmluha fil-5 snin li ġejjin. Għaliex iridu jkunu kreattivi
biex jagħmlu ħsara massima. Allura għażla waħda bis-sanna fit-8 ta' Ġunju illi ġej. L-għażla hija vot lil kandidati kollha kemm huma tal-Partit Laburista. Tħallu lil ħadd barra. Tħallu lil ħadd. Ivvutaw lil kulħadd. Tpaxxuhomx bekk biss nistgħu nagħtu is-saħħa lil Maltin u s-saħħa lil Lawċin. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Alex Agius Saliba. Chris, mela, ħanerġa' niġbed lura għax id-diskors ta' Alex ovvjament kien diskors iktar immirat lejn l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, jiena ħanerġa' niġbdek lura għal dak li qed nitkellmu illum għal kunsilli lokali. Li tkun sindku ta' kunsill lokali mhuwiex biss li tuħsib bozzot, bankini, toro, sinjali malar, huwa parti minn xogħolok, però inti kont wieħed mis-sindki li tajt il-ħajja wkoll lill-lokalità tiegħek, il-ħajja soċjali. Qatt il-komunità tiegħek tal-Ħamrun. Għaliex għamilta din? Ovvjament il-lokali tkun maqut, jiena nemmen jekk ma jkunx hemm laqda bħal minn bħalissa fil-partit ma tistax timxi pass il-qudiem. U nemmen li aħna bħala lokal naqqadna flimkien aħna laqdiet il-business community li hija importanti ħafna għandna numru ta' ħwienet li huma tal-familja li wkoll nippruvaw ngħinuhom u ħloqna attivitajiet matul is-sena kollha fejn nixbdu eluf ta' nies u wkoll nuru bħala vetrina tal-lokal tagħna x'aħna noffru. Għal-bidu forsi bdejna ma nifhmux aħna nagħmlu, ma żmien bdejna nindunaw li bħal speċi nagħmlu l-festival ta' ċokkolata aħna. Illi anka ġew bar minn Malta u diversi turisti wkoll saqsuna dwar il-festival u naqqadna wkoll ma' Modika, pereżempju pajjiżi oħra, fejn dejjem qed nikbru, dejjem qed nifirxu l-isem tal-lokal tagħna. U nieħu pjaċir li l-lokal tagħna mhux baqa' biss xi ħaġa lokal imma wkoll diversi nies oħra matul is-sena jiġu l-Ħamrun u jgħidu isma' ara triq kemm inbidlet, ara kemm hawn hawnhekk. Ġifieri aħna din nippruvaw ukoll li noffru lill-lokal tagħna x'jista' joffri permezz ta' kultura, permezz ta' ħafna affarijiet oħra biex ovvjament dejjem nagħmlu l-lokal tagħna wieħed aħjar. Grazzi ħafna, Chris. Carlos, ħana laqbik. U qabel ma laqlaq, tajjeb li wkoll naqbes fuq dak li qal Mario ftit qabel, importanti nagħmlu dan il-messaġġ u ħanamluh f'dawn il-ġimgħatej, daw kollha li għadhom ma ġabrux il-voti tagħhom minn issa morrux bil-voti tagħkom għaliex bil-vot intom tistgħu tagħtu il-kontribut tagħkom f'dawn l-elezzjonijiet mingħajr vot inti tħalli f'idejn nies oħra bħal David Kaza u Roberta Mezzola jiddeċiedu għalikom. Carlos, ħalli f'idejk. Iż-żgħażagħ x'inhu għandhom f'din l-elezzjoni? Jiena naf li forsi kemm iż-żgħażagħ u forsi kemm anke n-nies li qed jisimgħuna, nies forsi li huma ikbar fl-età u jgħidu imma ta' 16, ta' 17, x'tista' tagħmel? Ma tista' tagħmel xejn, jien kont monti jgħidilek moħħi rieħ ta' 16 u forsi da xettiċiżmu huwa diffiċli biex forsi ċertu żgħażagħ, speċjalment u nies jifhmuh, però jiena ngħidilkom din li Greta Thunberg, Jaylen Arnold, Marlene Dias, dawn huma żgħażagħ f'pajjiżi oħra li bdew movimenti mhux biss pajjiżhom imma anke marru oltre madwar id-dinja kollha. Għaliex Maltin, żgħażagħ Maltin x'għandhom inqas minn dawn iż-żgħażagħ. Iż-żgħażagħ Maltin u liet Malta huma kapaċi daqs kulħadd. U d-differenza tibda mit-8 ta' Ġunju, tibda billi tivvota, tibda billi tagħti kontribut fil-lokalità tiegħek, tibda billi tinaqqad mal-Partit Laburista u tagħti dak li tista' biex ittejjeb il-pajjiżna. U la darba tkun lest li tagħmel dan, m'għandix dubju li l-Partit Laburista u anke il-Prim Ministru Robert Abela ħajilqawkom bidejkom miftuħa biex tagħtu s-sem tagħkom ħattejbu lil dan il-pajjiż. Carlos, grazzi ħafna u kif ilkom intom inżiltu hawnhekk ovvjament biex tisimgħu lilna lill-persuni li kelli fuq il-panel lill-interventi kollha. Però wasalna fil-qofol. U tafu x'inhu l-qofol id-diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista, Dr. Robert Abela. Fidejk, Prim Ministru. Grazzi Marsa Skala, grazzi Skalin. Nixtieq nibda billi nsaqsikom mistoqsija llum. Tridu illi jkollna
kunsilli immexxija mill-kandidati u mill-kunsilliera tal-Partit Laburista. Mela fit-8 ta' Ġunju ivvotaw biħġarkom lill-kandidati kollha kemm huma tal-Partit Laburista. 381 kandidat, 98 mara, 94 żagħżugħ u 55 awċi. Dik hija l-lista b'saħħitha ta' kandidati li għandna l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Kandidati li ġejjin minn kull sfera tas-soċjetà tagħna, professjonisti, żgħażagħ, ħaddiema tal-id, ħaddiema li ġejjin minn kull settur, pensjonanti, kollha lesti biex jagħtu il-kontribut tagħhom biex jitejbu l-lokalitajiet tagħna. U għaliex għamil dan l-appell fil-bidu biex ikun hemm vot b'saħħtu lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista. Għaliex rajna illi fejn kellna lokalitajiet immexxijin mill-Partit Laburista, differenzi kienu kbar. Tkellem Chris qabli. U vera, kif saqsih Luke, il-Ħamrun kienet, u ngħid kienet, lokalità li kellha ċerta sfidi, mhux għax m'għandix ukoll, imma Chris u t-tim tiegħu bil-ħidma tiegħu lil Ħamrun bidluh ta' taħt fuq u llum nistgħu nitkellmu dwar waħda mill-lokalitajiet illi wisq tieħu pjaċir iżżurhom. Ftit ilu għamilna walkabout fl-imkien fil-Ħamrun u titbaxxa. L-ewwel nett poplu Ħamrunis li verament tieħu pjaċir titħaddet miegħu. Imma mbagħad il-mod kif il-lokalità ġiet upgraded il fuq. Saħansitra kellek investituri li forsi sa ftit snin ilu ma kinux joħolmu li jinvestu jagħmlu butik hotel fil-lokalità. Illum għamlu dak l-investiment. Imma dak l-investiment għaliex ġie? Għax raw kunsill illi kien lest li jinvesti fl-imkien mal-Gvern ċentrali fil-lokalità. Il-proġett ta' triq il-kbira San Giuseppe. U mela ma kienet sfida dik, imma li xkellu determinazzjoni mexxa tim illi ġab viżjoni waħda u dak li kellu jitwettaq, twettaq. U jekk il-poplu joġbu jerġa' jisilfek il-fiduċja lilek u t-tim tiegħek tħadditna sal-biraħ stess dwar x'inhuma l-proġetti li għandna l dik il-lokalità. Imma aħna timmorru fil-lokalitajiet u nitkellmu dwar manifest elettorali għal kull lokalità. 68 lokalità, 68 manifest. Mela titkellem bil-baħħ man-nies manifesti li se jkunu qegħdin jaslu fir-residenzi tagħkom mill-banda l-oħra Partit Nazzjonalista li ma taf fejn qiegħed miegħu imkien f'ebda waħda mill-lokalitajiet tagħna. X'inhu massa l-prijoritajiet li rridu nitkellmu dwarhom aktar? Ir-riforma li semmet Ellison fil-kunsilli lokali u li tħaddet ukoll dwarha u staqsa dwarha Luke. U nixtieq nirringrazzja l-Owen hawnhekk kif ukoll lil-Ellison tal-ħidma kbira u tal-enfasi li qed jagħmlu fuq il-kunsilli. Ċertament l-aħna partit li konvinti mill-importanza tal-kunsilli lokali, anzi, konvinti li għandna nibqgħu insaħħuhom il-kunsilli. X'inhuma l-areas ta' priorità li identifikajna l-kunsilli? L-estetika, l-ambjent, l-indafa, is-sigurtà, l-anzjanità. Aktar servizzi fil-komunità. Mek rajna kunsilli illi kull fejn kienu mmexxijin mill-Partit Laburista rajnihom katalisti biex jimbuttaw il-qoddim tal-priority areas. Kemm rajt differenza enormi fid-day centers. X'differenza enormi għamlu d-day centers fil-kunċett tal-anzjanità attiva, fl-indipendenza li rridu nagħtu lill-anzjani tagħna. Zort Anna Carlos hawnhekk, żorna San Pawl il-Baħar, day center b'sinerġija mal-kunsill lokali illi għamel differenza enormi f'ħajja ta' anzjana illi għaliex l-ewwel ma kellix dak is-servizz għażlet jew aħjar ma kellix għażla ħlief li toħroġ mill-komunità. Imma li x'sabet kunsill warajha illi beda jagħti għal-wens b'dak is-servizz mir-residenza tal-anzjani li marret fiha għażlet li terġa' tmur lura fir-residenza tagħha. Dik hija differenza kbira li qed jagħmlu l-kunsilli lokali. Eri oħra illi rridu naraw il-kunsilli lokali li jkollhom iktar saħħa fiha, is-settur tal-kostruzzjoni. Tgħidu li mal-kunsill kif se jingħata aktar saħħa fir-riforma li qed naħdmu qatt jieħdu wara bħalissa fis-settur tal-kostruzzjoni. Kienet idea illi resqet biha l qudiem Isabel Bonnici, omm il-mibki Jean Paul Sofija, illi
f'waħda mill-laqat li kellna fis-sottokumitat tal-kabinett imbuttat il-qoddim dal-kunċett li l-kunsilli ikollhom vuċi jikbar fir-riforma li qegħdin nagħmlu bħalissa. U dik il-proposta ta' Isabel, il-għajnija bidejna miftuħa minnu fih għaliex tagħmel ħafna sens li jkollna kunsilli illi jingħataw dil-iktar saħħa fir-riforma li qed nagħmlu bħalissa. Riforma lila illi telqet wara l-pubblikazzjoni tar-rapport tal-inkjesta inqas minn mid-ġurnata imma li letteralment ħarbet. Ħarbet għaliex qed naħdmu b'mod konsistenti ġimgħa wara ġimgħa wara ġimgħa b'da sottokumitat tal-kabinett illi stad il-ġimgħa stess fuq livell ta' kabinett mbagħad wassalna biex implementajna riforma ġdida. X'inhi hija dir-riforma li se nkunu qegħdin nagħmlu fis-settur tal-kostruzzjoni? It-tisħiħ tal-Uffiċċju tal-Ombudsman. Jiġifieri l-Ombudsman illi bħalissa għandu taħtu 3 kummissarji, wieħed minnhom li jitratta s-saħħa, ieħor illi jitratta l-edukazzjoni, u mbagħad għandek il-kummissarju li ieħor li huwa perit illi jilqa' fih danu il-menti li huma relatati mal-ambjent. Ambjent u pjanar. U x'għedna hemmhekk? Staqsejna lil nfusna ma jkunx jagħmel sens illi fid-dekasteru ta' dal-kummissarju ikollok is-settur tal-kostruzzjoni li jkun speċjalizzazzjoni oħra biex li ċittadin li l-kull min għandu l-ment relatat mas-settur tal-kostruzzjoni intuħ vuċi iktar b'saħħitha u wara li kellna taħdidiet mal-Ombudsman, wara li kellna wkoll taħdidiet mal-perita l-insaliba li huwa l-kummissarju, ittieħdet id-deċiżjoni approvata issa wkoll fuq livell ta' kabinett illi s-settur tal-kostruzzjoni se jkun qed jiddaħħal ukoll fid-dekasteru speċifiku illi għandu l-kummissarju għall-ippjanar biex ikollna kummissarju li huwa speċifikatament dedikat għall-kostruzzjoni wkoll biex nagħtu dejjem aktar leħen il-kull wieħed u waħda minnkom. X'għamil niżjed f'dir-riforma tal-kostruzzjoni? Kellna fil-Parlament l-ewwel qari tal-abbozz ta' liġi, abbozz ta' liġi kompletament ġdid, illi se jkun qed jibdel l-att dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol biex għall-ewwel darba wara tantu tant snin ikollna qafas leġislattiv ġdid illi se jkun qed jirregola il-kwistjonijiet kollha li joħorġu miż-żamma tas-saħħa u s-sigurtà fuq il-postijiet tax-xogħol. Tajna timeline speċifiku illi sakemm naġġornaw bħala Parlament għall-festi tas-sajf, għall-vaganzi tas-sajf, dak l-abbozz irid ikun liġi. U mhux beħsibni naġġorna l-Parlament qabel dak l-abbozz ikun iseħħ u jkun ittrasforma ruħu f'liġi ġdida li tixraq biex nipproteġu s-saħħa u s-sigurtà u l-ħajja tal-ħaddiema kollha li jaħdmu fuq l-antijiet tax-xogħol ukoll kull min huwa impattat b'xogħlijiet illi qed isiru. X'għamil niżjed f'dal proċess tar-riforma tal-kostruzzjoni. Qegħdin naħdmu biex ikollna helpline għal dak kollha li huma impattati minn proġetti ta' kostruzzjoni illi tkun taħdem 24 siegħa kuljum. Jiġifieri u minnu min irid jagħmel il-ment se jkollu aċċess għal din helpline 24 siegħa kuljum f'kull ġurnata tal-ġimgħa, weekends inklużi. Kif issemma aktar qabel, tnieda l-proċess, issemmit minn Kit, tnieda il-proċess ħarġet is-sejħa biex ikollna periti u avukati bl-aħlas li huma dedikati mingħajr ħadd ma jħallas xejn, kull min għandu bżonn l-assistenza tagħhom, kull min għandu il-ment illi huwa relatat mal-kostruzzjoni, kull min huwa impattat b'xogħlijiet tal-kostruzzjoni se jkollu dan is-servizz illi se jkun qed jingħata lilu. Bekk illi qed nieħdu din ir-riforma b'mod mill-aktar serju. U għalhekk ukoll li nerġa' mmura l-importanza tal-kunsilli lokali f'dan kollu. Kunsilli lokali illi rajna bidliet illi kienu bis-saħħa tagħhom f'dawn l-aħħar xhur u f'dawn l-aħħar snin. U għalhekk l-importanza hemm ukoll tad-data ta' 8 ta' Ġunju. L-għażla jekk nagħtux inqas saħħa jew iżjed saħħa lill-kunsilli lokali. Id-deċiżjoni tal-Partit Laburista tafu fejn hi kunsilli lokali aktar b'saħħithom, kunsilli lokali mmexxin minn kunsilliera tal-Partit Laburista ħalli nimplementaw dak it-68 manifest illi għandna għall-lokalitajiet tagħna. Nawgura u nixtieq nirringrazzjaw hekk il-kull min serva f'din il-leġislatura. Ħafna u ħafna kunsilliera
illi ejja nifmu illi għal-kemm mhumiex full-timers jagħmlu xogħol daqs li kieku kienu full-timers, aċċessibbli dejjem għar-residenti tal-lokal, ħadmu qatih minn hawnhekk nixtieq nurihom l-apprezzament tiegħi lil dawk il-kandidati kollha li huma ġodda li ħirġina l-ewwel darba nawguralhom minn qalbi aħdmu kemm tifilħu fadal ftit aktar minn ġimagħtej għal din il-ġurnata tant importanti lil dawk minnkom illi fit-8 ta' Ġunju se tkunu msifrin ħudu ħsieb li tirreġistraw kmieni bħala early voters ħalli tivvotaw fl-ewwel ta' Ġunju tħallux lil ħadd ieħor jieħu id-deċiżjoni dwar il-futur tagħkom għalikom. Kunu minn tal-ewwel dawk illi se jkunu msifrin li fl-ewwel ta' Ġunju tivvotaw lil dawk kollha li tafu li għadhom mhux konvinti s'issa jekk għandhom jivvotaw jew le fit-8 ta' Ġunju. Ikkonvinċuhom jiġbru id-dokument tal-vot, resquhom lejna ħan identifikaw x'inhuma id-diffikultajiet tagħhom u nassistuhom u nsibulhom is-soluzzjonijiet. Fit-8 ta' Ġunju kruċjali li nivvotaw għal kandidati kollha tal-Partit Laburista l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, għal kandidati kollha tal-Partit Laburista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ħalli nkomplu nagħtu s-saħħa lill-Lawċin u s-saħħa lill-Maltin u s-saħħa lill-Iskalin. Grazzi minn qalbi. Ringrazzjaw ovvjament il-Prim Ministru tal-messaġġ li għaddilna l-lejla u ovvjament nistidinkom li għada tkunu mal-Prim Ministru ġewwa Triq is-Saqqajja ir-Rabat is-Sibt mal-Lawċin fil-Pjazza tax-Xara kif ukoll ir-rally ta' Farsina ġewwa Ħall-Qormi nhar il-Ħadd. Allura, Sinjuri, grazzi tal-inżiltu hawnhekk il-lejla ġewwa Whittleham. Nibqgħu insegwu l-Prim Ministru f'dan il-vjaġġ sa 8 ta' Ġunju. Is-saħħa lill-Maltin, il-lejli tajjeb u grazzi.